Fost l-aktar sodisfatti bit-tkabbir ekonomiku li reġistra pajjiżna s-sena li għaddiet hemm dawk li f'pajjiżna jħolqu x-xogħol. Il-Kamra tal-Kummerċ li tirrappreżenta li min f'pajjiżna jħaddem eluf esprimiet sodisfazzjon għat tkabbir ekonomiku bla preċedent irreġistrat is-sena li għaddiet. Dan huwa aħbar tajb ħafna l-Malta u għandna nilqgħu bi pjaċir. Partikolarment meta inti tqis il-pajjiżi li hawn madwarna illi anke tieħu li average aħna qed we are very much outperforming il-leverage tal-EU. Anton Bosch, President tal-Kamra tal-Kummerċ, żied jikkonferma li l-mutur tal-ekonomija huwa s-settur privat. Settur privat li qed ikollu rwol mill-aktar importanti fis-settur tax-xogħol fejn aktar nies qed jaħdmu u l-ħaddiema jaqilgħu aktar flus. Jiena ngħid li jkollhom sem kbir. Is-settur privat kif jistqarru anke l-politiċi tagħna huwa l-mutur tal-ekonomija. Mela inti tirrikonoxxi li dawn huma nies li qegħdin jinvestu, nies li qegħdin ħadmu n-nies u qed ipoġġu flushom personali biex ikollhom tkabbir fil-business tagħhom li da jirrifletti fit-tkabbir tal-ekonomija. Iżda l-privat sab ukoll l-appoġġ tal-politika ta' gvern pro-business, gvern li nieda għad kbir ta' miżuri li jgħinu aktar nies joħorġu jaħdmu, żiedu l-ħolqien tax-xogħol u ffaċilitaw il-ħajja ta' min irid joħloq il-ġid. Il-miżura ta' ċkajter aħna rajna tkabbir fil-parteċipazzjoni tan-nisa fil-qasam tax-xogħol. Din hija ħaġa li bħala pajjiż konna lura ħafna. Wasalniex, naħseb li għadna ma wasalniex għal-livelli li għandu naslu għal-jom fil-parteċipazzjoni tan-nisa, però l-child care żgur li għenet u nkomplu naħsbu f'miżuri bħal daw fejn nkomplu żidu parteċipazzjoni. Fejn jidħol it-traħħis tal-elettriku, aħna diġà għamilna stqarrija illi għenet ħafna fil-kompetittività, għenet ħafna biex il-flus li baqalhom daw il-kumpaniji jkomplu jinvestu u jkomplu jġeneraw aktar. Il-Kamra tal-Kummerċ hija waħda minn sensiela ta' korpi kostitwiti li fl-aħħar jiem esprimaw sodisfazzjon għat tkabbir ekonomiku fosthom kien hemm il-Malta Employees Association, il-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin.